Issa Adrian ħatamlilna analiżi qasira u xek ta' żewġ kanzunetti minn edizzjonijiet passati tal-festival biex il-pubbliku in ġenerali jkun jista' japprezza iktar il-kelma ġol kanzunetta u biex min jikteb ikun jista' jkollu ideat ukoll ta' kif jista' jtejjeb il-kitba tiegħu. Nixtieq li speċi l-ideat li bdejt insemmi nara kif jaħdmu daw it-tekniki kif jaħdmu. F'żewġ kanzunetti li rebħu L-Għanja tal-Poplu. Stajt għażilt oħrajn naturalment, ġifieri għażilt dawn għax joffru li eżempji ftit differenti minn xulxin. Waħda minnhom hija l-Uffiċċju tal-Brikkuni tal-2008 u s-sena ta' wara tal-aħħar ta' Corazon li kienet kantata ma' Walter Mikallef. Din hija da ma kontx rajtu fil-fatt kienet okkażjoni biex naraħ da recording ta' meta li qiegħed online ta' meta kienu rebħu kienu ħadu sen fil-festival u eventwalment rebħuh bil-kanzunetta l-Uffiċċju verżjoni speċi verżjoni akustika biex ngħidlek. Tajjeb, din imbagħad hija l-verżjoni iktar professjonali, bil-filmat, l-atturi. U dan huwa t-test tal-kanzunetta, l-kliem huwa ta' Mario Vella. U jinsa nħares biss eżempju qosra lejn żewġ strofi. L-Uffiċċju ilni żmien li xbajt, tant li issa qodni drajt. L-istennija għassibtu l-ħadd, it-tieqa tagħti għal ġo x-xaft. Issa, żewġ affarijiet żgħar ħafna. L-ewwel nett il-bażi hija l-vers ta' 8. Ġifieri huwa qed juża primarjament il-vers ta' insa bieħu Malta tagħna mhux għax Maltin faħrek jien, jiġi 7 maħna noddu 8 x'ikollok l-aċċent fl-aħħar, qed juża dik il-bażi. Ma jimxiex kompletament magħha, ġieli għandu 7, ġieli għandu 9, imma l-istruttura in ġenerali hija ta' 8. Naħseb li fil-kanzunetta ftit differenti mill-poeżija għaliex tista' tidħol qabel, tista' tawwal, hemm tekniki li fil-qari tal-poeżija fuq il-paġna ma tistax tittrażmettihom, waqt li fil-kanzunetta hija ħoss fil-fatt u tista' tittrażmetti daw l-isfumaturi, daw il-varjazzjonijiet fuq il-vers ta' 8. Ma l-bażi hija dik. Qed juża l-vers ta' 8 huwa wieħed mill-iktar komuni naħseb fil-kanzunetta Maltija. Eżatt, huwa l-bażi tal-għana Malti, huwa l-bażi ta' ħafna mill-poeżiji tagħna, l-bażi ta' ħafna għannijiet tagħna. Il-vers ta' 8 huwa l-bażi insomma tal-letteratura popolari speċjalment tagħna. Imma ntuża anki minn kittiba kbar bħal Oliver Frigieri illi mbagħad joħloq poeżija verament sabiħa minnu l-vers ta' 8 mhux sempliċement speċi taqbila. Hemm xi affarijiet interessanti. Juża il-rima mbewsa hawnhekk il-liriċista Mario Vella, xbajt drajt u mbagħad ħadd xaft. Issa fil-verità it-tieni set, it-tieni koppja ta' kelmiet li jirrimaw ħadd u xaft ma jaqblux fil-fatt. Dik mhix rima, aħna fil-letteratura ngħidu ħafna drabi assonanza, għax għandek rima parzjali, jaqblu il-vokali biss, kieku jaqblu il-konsonanti biss ngħidu la konsonanza. Il-punt huwa iktar ir-relazzjoni li tinħoloq bejn iż-żewġ kelmiet li jirrimaw. Dik tkun relazzjoni interessanti u iktar ma jkollok relazzjoni interessanti bejn dawk iż-żewġ kelmiet, iktar ħatoħloq effett, iktar ħadd anqal ġbijat. Hawnhekk it-tieqa tagħti għal ġo x-xaft hija osservazzjoni illi ma tistenniex f'dak ir-raba' vers. Inti tistenna li se jkompli l-istennija ssibtu l-ħadd u mbagħad tgħid xi ħaġa dwar matul il-ġimgħa. U xi dwejja f'nofs il-ġimgħa insomma hija xi ħaġa. Imma hu mhux ma jagħmilx hekk u jaħsadna jaqbadna fuq sieq waħda ir-relazzjoni bejn ir-raba' vers u t-tlet versi ta' qabel tagħmel sens imma imprevedibbli. Kif idaħħal ix-xaft? U jdaħħal ix-xaft għaliex għandek da sens ta' eluq, ta' nuqqas ta' dawl, ta' isu mina li ma tistax toħroġ minnha.
li dik il-metafora li nużaw ħafna speċi meta tkun f'mina u qed tistenna li fl-aħħar toħroġ minna dik il-mina il-ġimgħa u mbagħad tmiem il-ġimgħa. Hemm ukoll konnotazzjonijiet oħrajn naturalment tat-tieqa u x-xaft. Imma ma jitħolx fihom jitfaħħomna hemmhekk min irid jaqbadhom naħseb jiena u min irid jara affarijiet oħrajn. Dak huwa sabiħ tal-metafora. Dik metafora ġifieri it-tieqa tagħti għal ġo x-xaft. Nifhmu x'jistgħu jkunu t-tifsiriet imma ma jbellaħħomniex. Ma jgħidinix kif irridu ninterpretawha, ħalliha f'idejna. Għazziza skoprihom forsi mat-tieni darba tisma' kanzunetta jew mat-tielet darba. U ġieli anke iżjed, ġieli, eżatt. U dak is-sabiħ li tara film pereżempju, tgħid il-għamma dil-kelma kif ma nnotajtix, dik ix-xena kif ma nnotajtix, dik l-inkwadratura, dak il-kulur, ma nafx dak il-qattus u d-del tiegħu fuq l-art kif ma kontx innotajtu. U l-istess il-kanzunetta. Għalhekk ma tistax tkun sempliċement stqarrija isa stqarrija l-istampa li tibgħat lill-gazzetti u lill-xandir li trid tkun kemm jista' jkun ċara bil-maqlub hawnhekk trid tkun kemm jista' jkun suġġestiv, toffri possibilitajiet differenti. Mbagħad din l-istrofa li hija ġenjali, verament ġenjali, li kont bdot ajruplan omri nqatta indakkar is-sħab minn hemm ħadd it-titlu tiegħi. Mis-sema nobżoq fuq din l-art, forsi mill-bżieq jinbet il-wart. Hawnhekk qed jagħmel xi ħaġa Mario Vella tal-Brikkuni illi jagħmel tista' tgħid fl-albums kollha li kiteb il-lirika għalihom. Qed jaqbad espressjonijiet popolari, wiel, idjomi, espressjonijiet popolari. U fil-waqt li ħallinna biċċiet minnhom hemmhekk, joffrinna relazzjoni ġdida permezz tagħhom. Billi jieħu biċċiet ma billi jieħu fdalijiet. Allura aħna ngħidu toqbżoq fis-sema u jiġi f'wiċċek, aħna ngħidu illi mix-xewk jinbet il-wart. Imma hu xi jagħmel? Jaqbad dawk iż-żewġ espressjonijiet, ibiddel il-kompożizzjoni tagħhom. U mbagħad joħloq anke relazzjoni bejniethom. U b'dan il-mod qed jagħtina ħiel, suġġeriment ta' espressjonijiet li aħna nafu, li aħna nifhmu, li aħna nużaw il-ħin kollu. Imma idaħħal fihom jinjetta fihom speċi elementi ġodda, possibilitajiet ġodda, emozzjonijiet, ideat, assoċjazzjonijiet ġodda. U naħseb hemmhekk joħloq verament affarijiet sbieħ. Però l-istrofa jibdiha b'din ix-xena kompletament differenti minn qabel. Qabel konna fil-uffiċċju, qabel konna f'dak li drajna, f'dak li xbajna bih, u issa f'daqqa waħda qegħdin f'din il-sitwazzjoni immaġinarja, imma li aħna naturalment min jaf kemm naħsbu fuqha u nitkellmu fuqha li tkun fis-sħab, le? Ara dak isu fis-sħab speċi moħħu mhux magħna, mhux jagħtaw fiżikament imma moħħu fis-sħab. U itina din ix-xena tal-bdot ta' ajruplan. Illi ħieles, qiegħed ħieles mhux fix-xaft tal-ġimgħa tax-xogħol jew tal-uffiċċju, imma fis-sema ħieles dal-bniedem. U dika ġbija li wkoll taqbadna fuq siq waħda. Isu f'daqqa waħda dawrinna wiċċna u ġenna naraw affarijiet li ma konniex qed naraw. Għalija effettiva ħafna. It-tieni vers mbagħad huwa. Semmih ma jkunx qed jistenna li ħajkun hawn dan it-twist. Le, din hija żvolta li verament almenu li s-saħħarni. U t-tieni vers mbagħad huwa vers verament poetiku. Omri nqatta, indakkar, aħna ma ndakkru, aħna normalment indakkru il-pjanti, il-fjuri, imma hekk indakkar is-sħab. U tgħid imma naf u ma nafx xirid jgħid. Dik hija l-metafora illi inti taqbad ftit jowwis fejn sejjer u xirid jipprova jgħidilna, imma ma qabdekx bil-idek u ġielek tmur eżatt fejn irid u tak biss ġbija
le, sensiela ta' xbijat, sensiela ta' relazzjonijiet mhux tas-soltu. U issa ħajħallina aħna fil-fertilità tad-dakkir, pereżempju, f'dan is-sens ta' libertà tas-sema, tal-ajruplan, tas-sħab, f'dan is-sens ta' xi ħadd li qiegħed f'post imma qisu qed jinħeles minn dak il-post f'moħħu mentalment, hemm ħafna affarijiet għaddejjin hemmhekk. Is-semmieħ għandu interpretazzjoni, għandu s-sem tiegħu is-semmieħ via l-interpretazzjoni. Eżattament. Ġenjali, ġenjali u memorabbli. U naħseb l-aqwa poeżija u l-aqwa kanzunetta għandha ħafna minnhom dawn. Naħseb bħal ħafna semmija jiena nħobb ħafna nisma' il-kantawturi Italjani u b'xatt bħal Fabrizio De André jew Vinicio Capossela huwa mimli bihom daw, vers wieħed wara l-ieħor u vers iktar poetiku minn ta' qablu. U ma tinsihomx malajr, ġifieri ma taqbadhomx malajr ukoll laqqas, imma mbagħad ma tinsihomx malajr laqqas. Mhumiex versi li jgħaddu mingħajr ħadd ma jkun ta' kasom biex ngħidlek. U mbagħad hemm ukoll naturalment il-mod kif isemmi l-bżieq u l-wart fl-istess kien. Hemm tensjoni bejniethom daw il-żewġ kelmiet, speċi f'kanzunetta ħassem il-bżieq. Il-bżieq mhux ħaġa kera, mhux ħaġa li aħna nitqazzu, imma l-bżieq huwa l-ħajja, il-ħajja hija magħmula mill-ara u mill-bżieq u minn ħafna tbatija, minn ħafna dwejja, minn ħafna affarijiet li inti trid tneħħihom minn ġo fik. Waqt li l-wart huwa dak li toqgħod daqsxejn il-bot minnu u tosservah. U jġibhom flimkien daw żewġ affarijiet. Naħseb l-istess ġenjali u memorabbli fl-istess ħin. Fl-istess ħin nixtieq ngħaddi kumment illi ġieli jgħaddi ħadd ieħor ukoll fuq l-aċċenti. Ġifieri aħna meta nużaw kelma bil-Malti, dik il-kelma għandha l-aċċenti tagħha, l-aċċenti naturali tagħha. Aħna ma ngħidux omri, aħna ngħidu omri. Aħna ma ngħidux qatta, aħna ngħidu inqatta. Aħna ma ngħidux jimbet, imma aħna ngħidu jimbet. Issa, fil-kanzunetta il-kantanti ġieli jilagħbu b'dawn l-aċċenti, għax kultant ikollhom bżonn aċċent fl-aħħar tal-kelma, waqt li l-aċċent naturali tal-kelma qiegħed band oħra. U għax il-kanzunetta tkun sabiħa, għax il-vuċi tkun sabiħa, għax il-kelma toqgħod tajjeb f'posta, ma nagħtux każ ta' dik il-bidla mill-użu naturali tal-kelma. Imma naħseb il-kompożituri, naħseb l-awturi jridu joqgħdu attenti li ma jagħmlux iż-żejjed din, ġilli dan il-joker li għandhom fida u speċi ma jlabux il-ħin kollu, għax imbagħad il-lingwa tibda tinħass ftit falsa. Naħseb li waħda mir-regoli hi b'mod ġenerali li żomm il-kelma kif inhi, tuża bil-mod naturali tagħha. Li naturalment ma jfissirx li ma tistax tesperimenta tbiddel u l-bqija. Imma naħseb li li mhijiex il-kelma kif ngħidu aħna normalment. U ħafna drabi kull ma tkun trid huwa li taħdem ftit iktar fuq il-vers. Li tibqa' taħdem fuq il-vers sakemm iġġibu eżatt kif tridu inti. Biex ngħidu kollox, waħda mill-problemi tal-ottonarju jew tas-settenarju jew tal-versi l-oħra regolari hija illi iddaħħal ċerta monotonija. Peress il-versi jkunu kollha l-istess tul, l-istess aċċenti, eċetera, jistgħu joħolqu ċerta monotonija, speċjalment it-8, il-vers ta' 8 li għandu l-aċċenti dejjem jaqgħu fuq tielet u fuq seba'. Tielet seba' int sabiħu Malta tagħna mhux għax Malti nfaħrek jien. Dik il-kantalina ġejja mill-pożizzjoni dejjem l-istess tal-aċċenti. Allura jiena nifhem illi min qed jikteb kanzunetta ikun irid ivarja minn dak il-modell għax inkella jista' jaqa' fil-monotonija jew fil-kantalina. Imma għal darb'oħra naħseb illi
din il-manipolazzjoni tal-aċċenti għandha ssir bil-qies. Mbagħad ovvjament kulħadd irid isib il-qies tiegħu. Kanzunetta l-oħra hija tal-aħħar ta' Corazon. Di tuża teknika f'ċertu sens simili u f'ċertu sens differenti ħafna fil-fema tiegħi. Hawnhekk l-attenzjoni ħatkun ħafna fuq dik ir-repetizzjoni fir-ritornell tal-aħħar. Mela, ħanaqbad biss l-ewwel żewġ partijiet, żewġ strofi u żewġ strofi. Hawnhekk għandek dawn il-metafori li aħna nafuhom. Il-metafora tal-bieb, aħna ngħidu bil-Malti li jingħalaqlek bieb u jinfetħulek bibien oħra speċi. Pereżempju, jingħalaqlek bieb, jiġifieri tispiċċa esperjenza jew tispiċċa relazzjoni. L-istess tintuża ħafna din metafora tal-ktieb mhux biss fil-letteratura tagħna jew fil-lingwa tagħna, ma tintuża internazzjonalment din li speċi il-paġna minn dal-ktieb, ġifieri il-ħajja ktieb isa. Il-ħajja ktieb, eċetera. Dawn huma metafori li aħna nużaw, imma jien naħseb illi Corazon tużhom b'mod effettiv. Ġifieri biex ngħidlek tibdina fil-post li aħna narfu, imma mbagħad toħodna f'postijiet li aħna ma nafuhomx daqshekk. Mela, jien ħanibda mit-tieni strofa fil-fatt, nixtieq ngħaddi kumment fuq it-tieni strofa. Tieni strofa x'tagħmel? Tieni strofa, mela din hija poeżija li mhux diffiċli tifhem x'inhu s-suġġett tagħha, din hija relazzjoni ta' mħabba li spiċċat. Dawn fil-fatt huma miż-żewġin li għandhom jew almenu ġenituri li għandhom tifla u din it-tifla speċin qabdet f'din it-tiċrita li seħħet fil-relazzjoni ta' mħabba bil-ġenituri tagħha. U allura fit-tieni strofa għandna dan ir-ritratt mimli pathos, mimli emozzjoni, mimli sens ta' ħasra ta' din it-tifla. Imma mhuwiex ritratt melodrammatiku u kemm dik it-tifla, le mhux hekk. Isettina biss dan ir-ritratt tat-tifla li rieda bil-kwit fis-sodda, ma tafx x'inhu jiġri. U sadattant hemm daw it-tnejn min-nies li qed jgħidu l-aħħar kliem lil xulxin, li qed iħarsu għall-aħħar darba lejn xulxin fid-dar li kienet tagħhom it-tnejn ma mhux se tibqa'. U għandna d-dettalji, jisu ftehim, jisu diskors ta' kuljum. Id-dettalji żgħar ta' kuljum, imma li aħna nafu li għandhom tifsira kbira f'momenti ta' separazzjoni, kbira. Ġifieri it-tifla li se ssib ma' wiċċa sitwazzjoni illi hija sitwazzjoni tal-kbar mhux ta' tfal. Il-kwistjoni tal-flus, pereżempju, il-kwistjoni tal-manteniment, il-kwistjoni li bejn il-miżżewġin li taw ġisumhom, taw ħajthom li xulxin, issa se jkun hemm relazzjoni mhux biss ta' naturalment, imma se jkun hemm ukoll relazzjoni finanzjarja. Tagħmel sens ta' ġifieri mhux qed ngħid, imma għandek dawn id-dettalji żgħar li aħna nafu, li aħna li ngħixu il-ħajja li hija dejjem diffiċli, nafu kemm għandhom tifsira, kemm għandhom implikazzjonijiet. U il-flus ħajatihomna nhar it-tnejn meta jiena qed nifhem il-ġuvni speċi li meta imur biex jara t-tifla jew biex jiġbor it-tifla. U mbagħad għandek l-ewwel strofa. L-ewwel strofa tuża dawk il-metafori li semmejna. U allura nafu illi din ir-relazzjoni dan il-ktieb issa se jingħalaq. U hemm din ir-relazzjoni sabiħa bejn il-rajna u l-ktibna, x'aħna nsemmu relazzjoni bej il-kelmiet li jirrimaw, il-bieb u l-ktieb, il-flimkien u l-jien, il-kwiet u l-affarijiet, ix-xejn u t-tnejn. Imma r-relazzjoni vera sabiħa hija bejn iż-żewġ kelmiet li jiġu f'nofs il-vers hemmhekk, il-rajna u l-ktibna li jmorru flimkien. Il-rajna u l-ktibna jikkumplementaw il-xulxin bħal tnejn min-nies li
u għandu karattru moti, għandha karattru moti ieħor u jikkomplementaw xulxin. Li għandu interessi moti, għandha interessi moti ieħor u l-istess. Joqogħdu flimkien bħal qari u l-kidba. Jew il-kidba u l-qari. Dan huma wħud mill-elementi li tiskopri ma tisma' l-kanzunetta aktar minn darba waħda. Għax forsi l-ewwel darba ma tagħtix kasa li tkun qed tħoss l-emozjoni tagħhom imma affarijiet tiskoprihom aktar tard. Eżatt, Ingrid, ġifieri qed perfett inti. Ġifieri inti il-kanzunetta, il-kliem il-kanzunetta qed imussulek qalbek. U qed iġorruk magħhom. Imma mbagħad biex tara x'qed tagħmel il-kanzunetta biex iġġorrok magħha, titoqgħod pass lura u toqgħod tosserva. Isek ix-xjenzjat jew xjenzjata li qed tosserva l-affarijiet b'oġġettività u kważi mingħajr emozzjoni biex ngħidlek. U mbagħad hemm ir-ritornel l-aħħar punt tiegħi. Ir-ritornel li antiċipajt li semmejt qabel li fih għandek din ir-repetizzjoni. Tistaqsinix indirizz m'għandix jekk jogħġbok tfittixnix araw kemm tista' tkun effettiva s-Grima. Dawn mhumiex kelmiet li qatt ma poġġejnihom flimkien f'rima, imma hekk jieħdu tifsira verament qawwija għax b'kelma waħda qed Korazon hawnhekk l-awtriċi b'kelma waħda qed taqbad sitwazzjoni. Tistaqsinix. Indirizz m'għandix, mhux se ntihulek, forsi għax m'għandix fejn immur, forsi għax ma rridx intihulek, forsi għax jekk nagħtik l-indirizz inti tista' tiġi tfittixni u jien ma rridx. U jekk jogħġbok tfittixnix, għamilha ċara, hawnhekk mhux biss għandek ir-rima, imma għandek ukoll il-vers li jitwal kull darba. Tistaqsinix, kelma waħda, żewġ kelmiet, 3 kelmiet. U xi jfisser dan? Ifisser illi il-tuħ huwa totali. Illi din l-istqarrija tiegħi hija verament stqarrija tal-aħħar. Tistaqsinix, indirizz m'għandix jekk jogħġbok u innotaw il-pulitezza kważi ironika hemmhekk. Għax inti meta qed tiksira għal dejjem ma' xi ħadd ma toqgħodx tuża il-jekk jogħġbokijiet. Għalhekk jekk tużaha ġifieri, jekk jogħġbok għandha ċerta rabja fiha. Le? Jista' jkun li qed tintqal din interpretazzjoni tiegħi, suġġettiva. Jista' jkun li qed tintqal b'ċerta kif taqbad tajt, rispett. Jekk jogħġbok tfittixnix, biex toħx għalik imma tfittixnix. Dik tkun interpretazzjoni oħra. Imma aħna nafu li fil-ħajja daw il-jekk jogħġbokijiet jistgħu jintużaw bil-modi differenti li qed insemmi. U mbagħad għandek it-tieni parti. Hawnhekk fil-fema tiegħi dik ir-repetizzjoni ossessiva, isa ossessiva tal-espressjoni tal-aħħar tikseb tifsiriet ġodda, implikazzjonijiet ġodda, assoċjazzjonijiet ġodda, emozzjonijiet ġodda, possibilitajiet ġodda. Xi ġifieri tal-aħħar? Tal-aħħar, inti tal-aħħar hija l-aħħar kelma li ħanajdlek. Tal-aħħar l-aħħar darba li se narak. Imma dik l-iktar frażi effettiva jekk inti trid tispiċċa relazzjoni jew timmarka tistabbilixxi tmiem ta' relazzjoni. Le, il-frażi hija ftit stramba hekk f'dal post, f'dil istorja. U iktar ma tkun mhux tas-soltu stramba, iktar tkun effettiva fil-ferma tiegħi, għax iktar tqanqal il-kurżità tagħna, l-interess tagħna, iktar iġġenna naħsbu fuqha u nagħtu każa. U hemm ironija oħra naħseb jiena, illi din kellha tkun il-kelma tal-aħħar, u mbagħad kienet kelma, u mbagħad kienu 2, u mbagħad kienu 3, u mbagħad kienet 4, 6 tal-aħħar jew mhux tal-aħħar. U hemm fattur ieħor. Hemm il-mod kif tal-aħħar issir dal-aħħar. U tittoqgħod attenta għalija dik il-bidla żgħira x'int tista' jitmarrajt għatajt tal-aħħar sa fl-aħħar. Imma u probabbilment jien niftakar ċerissim ma kontx innotajta.
ħsibni smajt tikka ħażin jew qalita b'mod tikka differenti. Infatti l-ewwel darba li qed nisma' biha din l-aħħar waħda hija tal-aħħar. Eżatt. U wara kemm sabiħa għandek ukoll din il-poeżija li qed titkellem dwar it-tmiem, dwar it-tluq, dwar it-tfittixnix, eċċetera. U fl-istess jien għandek il-vuċi l-oħra, jew l-istess vuċi, ma nafux, mhux importanti, għandna nafu li dawn huma l-emozzjonijiet li ssib f'ħafna sitwazzjonijiet simili, li l-kol b'xi mod ngħaddu minnhom. Naf li żbaljaj din il-qrara kwa intima u fl-istess ħin pubblika. Le din l-ammissjoni ta' mhux biss ta' falliment ma taħtija. Jiena qed naċċetta, qed nammetti li żbaljajt. U allura jiġi dak id-diżappunt, speċi jekk għandek persuna li qed tammetti li żbaljat, allura kif ma jistgħux, ħanużaw metafora oħra, jissewwew l-affarijiet. Imma il-kanzunetta ma tinix ir-risposta tagħha dik il-mistoqsija. Il-kanzunetta tina biss biċċiet, le frammenti, espressjonijiet law, xbijat lem, imma l-istorja kollha għax aħna ngħixu fid-dinja, aħna wkoll bnedmin, aħna wkoll ngħaddu minn dawn is-sitwazzjonijiet b'xi mod jew ieħor, aħna nibnu l-istampa personali tagħna ħafna drabi. Aħna nimmaġinaw l-istorja li jista' jkun li qed isseħħ jew illi għexna aħna, jew li nafu li sħabna għajxu minnha, jew qrabatna. U allura aħna ninvolvu ruħna speċi b'mod emozjonali qawwi f'din is-sitwazzjoni, ma tibqax biss l-istorja ta' ħaddieħor, naħseb jien meta tkun kanzunetta tajba li tuża l-kliem b'mod effettiv, imma ssir l-istorja tagħna dak in-nofs kliem aħna nagħmluh kliem sħiħ, dak il-diskors illi implika aħna nagħmluh diskors illi jirrakkonta esperjenzi sħaħ biex ngħidlek. U mbagħad il-kanzunetta tkompli bi strofi oħrajn, b'kollox fiha 10 strofi jidherli, imma ovvjament hemm ir-repetizzjoni tar-ritornell. Di kanzunetta vera sabiħa kombinazzjoni kienet kantat tal-aħħar ukoll fil-festival. Kienu kantaw tal-aħħar daw u ġew l-ewwel ġifieri, ma tal-aħħar ukoll fil-festival daw. Ħafna sabiħa di kanzunetta naħseb. Ħafna l-interpretazzjoni ta' Corazon u ta' Walter ukoll Enes ukoll. Għax huma interpreti tant differenti u fl-istess ħin tant jikkumplementaw il-xulxin. Għal darba oħra, again, ġifieri jiena ta' osservatur li ma nifhem assolutament ċejf dawn l-affarijiet, ma għalija huma żewġ vuċijiet vera differenti u żewġ timbri tal-vuċi verament differenti, waħda hija kantanta u l-ieħor huwa kantawtur li iktar jikkrea speċi milli huwa il-kantant biex ngħidlek klassiku, le? Imma tant jinstema' sabiħ flimkien u jien kelli okkażjoni nikteb anki kemm fuq il-kanzunetti ta' Corazon u kemm fuq il-kanzunetti ta' Walter. U naħseb li joffru ħafna affarijiet interessanti għal kull min jixtieq jikteb il-kanzunetta. Imma la darba għandna l-kodba qudiemna u hekk f'din l-aħħar slide, naħseb li l-ispirazzjoni ewlenija trid tiġi minn dawk li huma l-malmin il-kbar tal-kelma li huma l-poeti fil-fema tiegħi. U f'Malta llum qed tinkiteb ħafna poeżija sabiħa minn ħafna poeti żgħażagħ illi żgur min qed jisma'na sema' bihom jew qara x-xogħol tagħhom jew sema' x-xogħol tagħhom. U allura naħseb għad-daqs illum m'għandna l-vantaġġ li nistgħu naqraw poeżija verament sabiħa mill-bidu tal-letteratura tagħna sal-lum. U hemm